Fl-ewwel minn xhur ta' din is-sena l-Awtorità Maltija għas-Servizzi Finanzjarji l-MFSA żiedet b'150% l-infurzar u l-ispezzjonijiet tagħha fuq entitajiet irreġistrati mal-awtorità dan meta kkumparat mas-sena l-oħra. Il-kap tad-Dipartiment tal-Infurzar fih dan l-MFSA Michel Mizzi-Buontempo spjegat kif permezz ta' żieda fl-infurzar qed jiġu identifikati aktar in-nuqqasijiet minn uħud mill-entitajiet. Ir-riżulta li ovvjament nidentifikaw ċertu iktar breaches possibilment u nuqqasijiet fl-entitajiet il-liċenzjati minna. Dan ovvjament mbagħad qed jirrifletti fl-ammont ta' azzjonijiet li qed nuħdu. Fl-aħħar sentejn l-MFSA investit f'aktar użu ta' teknoloġija li permezz tagħha għolliet il-livell ta' effiċjenza fil-ħidma tagħha. Qed nuħdu enforcement action fejn in-nuqqasijiet huma ta' ċertu serjetà u kalibru li rridu ovvjament ninvestigaw. Fawissu l-awtorità ħarġet proċeduri tinfurzar fuq 4 entitajiet, 2 minnhom l-ARQ Fiduciaries Limited u l-Grand Harbour Trustees Limited li ġew multati 15,000 euro tal-li kisru r-regolament tal-dwar it-Trust and Trustees. L-ARQ Fiduciaries Limited naqset ukoll milli tissottometti d-dikjarazzjoni dwar is-sitien benefiċjarji għat-trust u li kkawżat konsegwenzi b'rabta mat-taxxa kif ukoll li l-kumpanija aġixxiet bħala trustee. Filwaqt li żewġ entitajiet oħra l-AYN Limited u l-Corporate and Commercial FX Services Limited ittieħditilhom il-liċenzja. AYN Limited naqset milli timxi mal-kundizzjonijiet ta' qabel il-liċenzjar imposti mill-awtorità u naqset milli tagħmel awditjar intern fost oħrajn. Corporate and Commercial FX Services Limited kellha diversi nuqqasijiet fosthom li ripetatament ma sottomettiġ dikjarazzjonijiet finanzjarji awditjati. Il-kumpanija obbligata li f'perjodu indikat mill-MFSA tirritorna l-fondi miżbuma minnha lill-klijenti tagħha.